Hello, min e vetë malu. Le, mela nipretendi, illi mandikx toħu attenti wkoll, sieħbi, għax qed fuq papratik għandi t-telefon. Blajta sieħbi. Isma, mandikx il-number ta' għajn inti? Nizum għal għalli. Mela. Entu għilu kollu, s-sala għedem. Għalem. Mela. Ejju, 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 ċempillu issa, ħana timela temmin, it's jena. Ta' un ċempillu jena. Thanks, jihbi. Naprezza. Thank you. Ciao. Hello, Wayne. Eva. Hi, Wayne. Jeffrey, jena. Jeffrey, li namel il-candid camera. Oh, ok. Għanajlik, għaxħad nikem ċempil til Daniel. U malaf kif ħada u la. Ismani. Daniel u la. Daniel Kirkop, li kien qed fil-programm tijak. Tadżu. Tadżu, Iva. Isma. Għaxħad nikem ti kolli mistiet, għadju siri għajli, Mela, għanajlik, jena għandi programm għal-Ottubru. Sewa. Issa, daw ċempiltilhom illum biex naraw il-ħin u l-ġurnata u waħed minnhom qed jgħidli li mhux ħajix xandar għax anke qed imaqdru fuq stazzjon ieħor. Jiena d-diskursata ħankun qed nisma' smajtiex għax illum sirtna fbiha. Kellek il-Daniel Kirkop waqt il-programm u dan li kun semma l-programm li qal ma nagħmlux bħalhom u daw l-affarijiet kollha. Jiena ma qagħdx fuqhom. Bħal programm tiegħi. Samma li waqt il-programm. Imma u semmih, għallu jimma namix kandid kamera, għallu biex ma waġġax nisfu, għannamillu mid-demma l-karrozza u daw l-affarijiet kollha. Fil-program tiegħek ġeddi. Jiena ma mhix referent tal-program tiegħek, laqas biex semmi l-ismu. Iva ma. Il-kandid kamera kulħadd jaf li jien nagħmilha u li ma jgħid xajta. Fimt, u da. X'għandu xi jaqsam daqs kemm isiru l-ogħla daqs kemm isiru kandid kamera daqs kemm isiru xejn. Ija ma daw ħaduha illi l-programm tiġi maqdar minn stazzjonijiet oħra. Jiena ċempil. La, miex ta' d-daħda, għaw, għajn, miex ta' d-daħda, għax waqfu li 13 episodju għanajlek. Ma' mux problema ti għaj? Mela torti għaj. Allora torti għaj. Għaj, bazi. Ma' xinti ma' ħattajtu l-fakulta li jitkellem fuq u da. Xandu xja, ta' mezzi frijak jina nejt prezempju tma, id-dajjaqni għal-motta l-kelma xaħat jilbes bieċingi, rifred nir-referi għalik, per eżempju. Mux għet nir-referi għalik, ma' t-kett t-semmi l-kandid. U jek tgħid da de. Ma l-isem tal-programm tiegħek ta' Jeffrey. Imma huma ħadu. Ma tarax ħan ħalli lil xi ħadd isemmi isem ta' taf xi ħsara mill-tuli wejn. Ma tarax li ħan ħalli xaħat preżenti. Wejn taf xi ħsara mill-tuli. Ismani, 13 episodju. Alright, arrimi. Ċempil sankalb il- għax huwa tieħu ħsieb. Alright, għalli Jeffrey, għalli s-semma, għalli ħan ħallu għalli d-darba. Għalli, għakli għax għana għalli ġifiri narmi 13 l-episodju għasħak kem ġowni flus. Għalli mux t-fitxom. Għalli, għalli ma jistawx jisemmuk, jow jisemmu l-program tijak u għakli jintmat mux ijat jem. Ma jistax jisemmi jom, jgħat ma maqdat l-ek il-program tijak, għin, joġbuni u ma joġbuni. Li uħor ma jirreċ jajdli, għax xaktarx li xaħġalkom biex t-sembuħ, naqta rasi. Min ġenna biex n-sembuħ, mela jinnna fil programmi ti għabx l-umma proponuti. Mux l-umma proponuti, li ħarġu daw, jint ma jima nafx inti xandek, jint ma t-sax titkellem fuq xandi jena, u għajn taf xamiltu li l-uħor ġajtlu biex tkun taf ġaċempiltlu. Essi għamil li jrid, jakirċi kelmek jow jajlek blaffariet, għamlu li tridu. Serjet, emma,
ma tal-ħodu ġifiri? Minix serju laqsik, familja għandi għawin, biex tkun taf, minix nitċajta, alright? Laqqasin minnitċajta, ma di biex serjeta li għax ġifiri dan, li ta' xkienet il-mistoqsija jek t-referi għalija, ekku jek għax weġġajtu li xaħat bieċajt, ta' kom ta' zun, somma fajt minn daw. E allora jek weġġajtu minnis? ċino? Jek weġġajtu minnis allura? Għalik jena. Mux kolħat fiemek wajn u għajja kamon. Kinti bessar, jeta kjent xos l-int importanti ġibir biex t-taħseb li għamilna referenza li. U mux fuq tijaj bejtu. Ismani, min għamilom? Min għamilom id-demma l-karotzi? Għat kendi? Il-program rajtu ġeffi. Xinu għa? Il-program rajtu, għat li ma rajtu xil. Ma rajtu xil program. Imma xil. Għat li ma t-tkellem flarja u xalfija. Li għamilna referenza li. Mux anka Daniel għalli li għalu. Laqqas li jinti xaħat ta' barra minna u li namme referenza li laqqas għalli. Ja, ma jinti min taħseb, ismani, jinti min taħseb li jinti biex titkellem fuqi waqt program. Kon taf. Għalli kif najgħle, għalli kif najgħle, jinti min taħseb li jinti biex titkellem. Imma jinti min jinti biex titkellem fuqi. Jena f'għala. All right, waqt program biex timla program titkellem fuq ħadd ieħor, di tal-mistħija ta'. Titkellem fuq ħadd ieħor, laqqas naf bik, jien naħseb wara kemm nitkellem. Wejn, da xi ħaġġa għalkom. Lieħor qalli u ammetta. Laqas naf minn inti tajba di. Għax ma tax minn inti. Jera unaf bħala persuna, nitkellem nitkellem fuq il-programm tiegħek, bla jiena nafri għandek programm proponut. Imma dak kont diġà tkellimtu fuqha, tiġix tgħidli għalilek dak il-ħin. Kun raġel. Kontu ġa tkellimtu fuqha di. Kun raġel u naħlef għalija di. Il-mistoqsija kienet jekk qatt faġġajtu lil xi ħadd bħala ġu jekk qed tirreferi għalija din il-ħaġa. Eh, qalli qed tusemmej. Oh, sem, għalli li semmiħ il-program, tlieta erba' darbiet. Imma l-program ġiħalla ta' dil il-Madonna tal-ħodu. Qed ngħidlek u qalli Daniel. Semma l-program. Qalli qed tilhom ejwa, qalli skużani, qalli ma imma jma jistax nibqa' bis-sorri. Eh, tajba li. Serje ta' imma tgħid semma l-program paprati. Ma semmiħx paprati, qalli kien għamil meta jiena. Ma semmiex il-program paprati, titkellem fl-arja ta' ġenna. Nitkellem fl-arja. Nitkellem fl-arja qalbi. Tisaw li sen fil-mija, għen. Għax la, inti mandek inter, ismani. Serje ta' men, nint moħħu korrajt jew. Biex li ġitej li saħat ġiħej li juqat semmel ġefri. Jiet, naf, biex ta' melli ħsara, mux inti forsi li jlu. Laqqas naf min inti fiħ bina għu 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 Ma tafx. Ma stajk waqqaftu li l-lum. Dina men referenza li jek. Essa hon laqra paċenzja, jow tiskuza roħek inti, jow tiskuza roħu. Bix fosin nġabar jenu. Jena ta' si xirri tiskuza roħi ġifiri. Li semmi programmi li. Jena. Semmi tajt li per eżempju dak il-programma kellni xin sammuħ so insu. Jirrit nara kif għandak għandak l-lum. Jena il-programm ġifiri b'serja t-tejt. Ismani, jien. Għaluli illi semma xina mux għan għat nikdeb nejlek. Mix il-program, laqqas naf li għandek program jisbu paprat. Ojent, għat ma rajtu l-program. Illu għaddej ħames snin. Ġili rajtu l-program, xie kriter ma snin ilu. Jo meta kien isi. Imma fejn naf li għandek proponu tal-Ottubru li ġej. Għax ma rridu situ l il-program. Jista jkun ukoll, imma x'nagħmel jien? Għax m'għandhomx, baġġetu għax m'għandhomx jorruħ il-programm, mela jridu jwaħlu għax issemma l-programm. Naħlif lek fuq ma nafx min li laqqas tissemma l-programm, laqqas taf li għandek programm. Nemm, kif tista' tkun taf inti? Ma tistax tkun taf? Allura kif jiena, id-differenti tgħid, mela jiena ma nafx. U jiena wejn ħa nsemmi l-programm tiegħek li laqqas naf bih. Tamon. Semmejt, u? Inti mux inti, jien mux qed. Isma, jien mhux qed ninsemmi lilek li għax semmejtu, inti ma semmejtux il-programm. Naf li ma semmejtu. Jien x'għandix nasa, ħadd fittex lili. Leh, lilek, għalli fittexhom it-tnej, wieħed semmiħu l-oħra ħallieħu. Għandek waqt. Inti waqt l-editing kemm tkun naħseb ukoll għalma nkun qiegħed jiena. Taf x'issemma u ma semmix. Naħliflek fuq ma nafx min. Għax
naf bis-serja ta' kollha li saret referenza għalik personali u għal-programm. Il-mistoqsija kienet jekk palazzu qatt weġġew xi ħadd u fejn tasal xajta. Qatt ma kienet preferenza personali, ma tħarax li jien ħa naħalli mistieden fil-programm tiegħi jagħmel referenza xi ħadd ieħor. Nistgħu nirranġawha differenti? Tista' tistedinni għal-programm tiegħek? U nitkellmu fuq il-programm tiegħi għal xi xi. U nitkellmu fuq il-candid camera. U kemm kien tajjeb u għaffar. Fuq il-candid camera biex nagħmel lek promozzjoni għall-programm tiegħek. Mela biex maqdarni u rajt, u biex tfaħħalni. Ma qdarti xiena laqqa f'inti. Ma kif ħansewwi għal il-biċċa xogħol jien? Ġifieri inti qed tgħidha qumet nibqa' fil-finno, inti taf kemm jiġu 13-il episodju. Alright. Spejja su xogħol wejn. Support. Naħtu ju jiena nagħmel programmi naf kemm jisfgħu il-programmi tiegħi, imma tiġix tgħidli il-blibba rispett iwaqgħulek programm għax xi ħadd ieħor qed jgħid fuq iċ-ċajt ta'. Prova r-ranġo imqar tistinni fil-programm. U nagħmel xi ħaġa li tel. M'għandix għalfejn istidnek fil-programm, għaliex jien mhux nagħmel promotion għall-ebda programm ieħor il-blibba rispett mhux se jsir fuq l-istazzjon tagħna kif ma jsir fuq l-istazzjon tagħna ġifuli. Dik l-ewwel qabel kollox. It-tieni ngħid, il-programm tiegħek ma semmix u nibqa' nsostniha li ma semmix. Inti titkellem fl-arja għax laqgħa tfajt il-programm, ġifri jekk trid ara l-programm, il-programm tiegħek ma semmix. Il-mistedna tiegħi jiena m'nix bħalhom m'nix l-ispirtu tagħhom, għandhom id-dritt jgħidu l-affarijiet tagħhom u jerfgħu r-responsabilità ta' dak li jgħidu, però nerġa' ngħid li jien ma nħalli l-ħadd jagħmel referenza l-għal ħadd ieħor. Ra ġejt imqabbad kif qed talludi inti, imma ġejtx imqabbad ta'. Forsi ieħor. Forse liħor, xaħat għallu biex għamil l-ħsara. Xaħat għallu biex għamil l-ħsara, għallu għajn għal-programm tiegħi biex jiġi għamil l-ħsara. Nafwej, mux kollu xistajkun hi. Għal-programm. Mela jinstedit ta' kaxi jifu kandet kaħber. Prosi, kwej. Alla ħares, alla ħares, l-għolle thank you, għalibdu brati. Thank you, inti. طيب انا لو انا دانيال جاب راح قبلك ثاني فيري Għat li jett n-wiċbek, għat nejt b'rekord moħħu k'da l-għadu għanejna, għan? Mħiċ li jett? Thanks li jett. Nawguralek jett Thanks, wait, al paciencia. Ciao. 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 Ciao.